Malli Mike, Daphne u Justin jaslu f'dan il-ħabs, immexxi mill-Caritas, Nigel l-istaff ifittxilhom fil-bagali. Lil Mike joħdulu l-ikel li ġab miegħu. Ma nafx, inti forsi tħobb il-ħelu, għad ieħor ħobb id-droga. X'jagħmel daħħal id-droga? La ma jdaħħalx. Għalhekk każ ġifieri dik hija. La mhux problema. Għax nħobb il-ħelu. ċunga ma bħala għomni. Il-ċunga ma bħalux. Il-mobiles ma jistgħux iżommuhom. Mela l-mobile nitfuq. U toħlilek Nigel. Ikollhom jiffirmaw kuntratt. L-importanti li taqraw, okay? Thank you. Fejjem il-programm xi konsisti, all right, fl-ewwel page dwar kontratt soċjali, okay? U mbagħad it-tieni page fejn toħod il-fluwiskom f'kuntratt magħna, okay? Ir-regolamenti tad-dar huma stretti ħafna. Mariella torna lil Justin ineħħi l-ġel minn xaru. ġel, neħħi ġel. U naħslu issa. Yes, go with it. Take it off. Justin ma jaqbilx u jibda. Jiena nħoss li l-regola se tinbidel pereżempju. Għax il-bniedem billi jagħmel aġel li ħossu aħjar. Ma jkollu jobdi. All right, Daphne wkoll tneħħi l-make-up kollu. Hawnhekk ħabs. Dawn il-priġunieri qed jiskontaw sentenza ta' ħabs. Imma dan il-ħabs immexxi mill-Caritas għandu l-bib tiegħu miftuħ. Fit-12 sena qatt ma ħarab ħadd. Allora, possibbli li żommu dal-ambjent ta' familja bil-bib jista' jitfetaħ u bil jista' jitlaq il-barra. U minn hawnhekk għalhom qatt ma ħarab ħadd. Joħorġu iva, imma mhux biex jiddevertu, iżda biex jagħmlu x-xogħol u l-qadi ta' dan il-ħabs stess. ħaterġaw tmorru. Kważi waħna tal-għodu. Saqs l-istaff ngħidu hija li x'nal mid-demel. Għalet tabilna. Bitjom permess. Bitjom permess. Verbali. Bħal kull ħaġa oħra hawnhekk biex toħroġ titpermess. Ir-raġuni għala wieħed joħroġ titniżżel f'dan il-ktieb. L-iktar ħaġa li hawnhekk m'għandek xija fl-aħħar mill-aħħar il-libertà u. Fil-breakfast, Mario ifisser lil Mike xi tfisser follow-up. Tiġi follow-up, aħna nħommu naqblu l-affarijiet rapport tiegħu. U mbagħad nitlob il-kitchen u min jaħsir min jixxorb min jibda l-mwejjed. Kulħadd jagħmel parti tiegħu. Nigel qassam ix-xogħol. Kellu das minn Clint, tops u plots, Eman, Mike, Drainja, Daphne, Kitchen. Follow up. Sar il-ħin. Kulħadd iqum minn postu. Justin jibla l-aħħar bela tiegħu. Għax il-testi għajja għax-xorta kena mxabban. Xin tismaħ dik il-kelma that's it. Follow up, boom. Tara pal stranfijek, kulħadd jagħmel xi ħaġa, jaslu t-tazzi u kikri u jixxuttaw it-tazzi u dan aħna konna parti minnhom ukoll. Lesti mill-kċina, jibda t-tindif tad-dar kollha. Issa kulħadd għal xogħlu, Daphne tibda fil-kċina ma' Andrew. Hawn il-ħajja iktar jibsa mill-ħabs ta' Kordi. Il-priġunieri ma jistgħux jirrifjutaw xogħol. Lil Mike jituħ inaddaf ma' Mario. Ambjent trabbejt fih, ambjent ta' taħwit. Drogi, selq, oħob. Hawnhekk Mario qiegħed jiskonta sentenza ta' ħabs. Bħalissa Mario għaddej minn żmien ħażin. Għandu kanċer. Li nista' operawni u aktarx. Għandi kanser. U għattara naqra. Speċi ta' fl-aħħar irrealizza li irrid jaqta l-viċċji ta' droga li kienu għadin joqtluh bażikament issa għandu. U ġifu għall-isma għalli jitlob għalija għalli xatlu maħalja. Mario beda jieħu droga ta' 13 sena. Ta' 17 sena jidħol l-ewwel darba l-ħabs. Minnu kelli 13 sena? Kien żminijiet fej dik iż-żminijiet ma kontx nabbuża ta' kuljum. Kont ta' ftit. Ta' 17 xahar tal-ħabs.
li minnem mbagħad taħriġ iktar bdejt nabbuża minnha il-droga. Waqt li qiegħed fil-ħabs Mario jitlef lil ħuħ ta' 35 sena. Overdose. Matul żmien tal-programm mitħi overdose, droga. Mario joħroġ mill-ħabs u jiżżewweġ. Iżda droga terġa' telbu. Wara ċertu żmien il-problema li telbitni. Jerġgħet waqgħet għaliha. Bidroga jispiċċaw jorqdu fil-karozza. U il-mara u 3 tfal. Għamilna 3 jorqdu fil-karozza, jiena mara 3 tfal. Il-mara ta' Mario titlaq bit-tfal. Mario jipprova jneħħi ħajtu bidu. Li wejsu wara sentej. Mara telqetli biex far kollox. Għana provajt neħi ħajti bidi, bajt neħu għawdi, mulej marednix. Il-firda ma sex naċċetta, u ktar bejt naqret li l-nifsi. Illum Mario ilu ma jara l-uliedu 6 snin. Bek inna forsi il-mulej jaħseb fija il-għanna għamat-tfal. Ixtieqa, jgħet. Hekk, naqta jdejja 2 u nara tfal. Nara jom nadnu nħobbu, ma nsejtumx. Nara jom nadnu nħobbu, ma nsejtumx. Hawn ix-xogħol għadu għaddej. Għabadni l-ġuħ issa. Soltu l-kull ġekil xi 6 darbit. Dar. Iżda hawnhekk ma jkellu jitgħallem kollu. Ejja, ma nafx kif ħanitgħallem di. Donna sepp all right, Mario, x'veru hekk. Waħazin, għedin kolla u kolla. Kolla? Kolla, l-bottuni għaflu kolla. Mario għalmu jitwu l-ħwejjeġ u jagħmel is-sodda. Kollox eżatt. Okay. Kollox preċiż. Sekonda, ma għafni sekonda minn daħu dolaw. U jaħselaw, jaħsellem. Nigel, l-istaff tal-Caritas, jitċekkja kull rokna, kull kantuniera. Ta' daħ l-inspection li ssir fuq il-bala vostri u għaxi minixi domestic princess. Sewa. Ġifiri nħobb l-ambjent ta' madwari nadif. Imma minixi tifla li nqum fil-ħodu noħlom dixkupa. Le. Fej ma jkunx kważi perfett, ikollu jerġa' jsir. Nara ċejfi. Ftit mistriħ qabel l-ikel u Majki kantalhom waħda. Nitlaq ta' di maħsib ċejn. Ejja, x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajdejn. Jaddu żmien f'imbagħad naraw x'hemm l-estalina. Could only bridge the gap. Will we lose this chance again?